Matul is-sena li għaddiet Malta irreġistrat l-akbar żieda ta' iljieli li t-turisti qattaw fostna fil-lukandi u postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fejn Malta irreġistrat żieda ta' 10% f'dan ir-rigward fuq l-2024. Ir-rata pajjiżna taqbeż sew il-medja l-pajjiżi Ewropej kif is-sena l-oħra raw biss żieda ta' 2% jew 5 darbit inqas minn pajjiżna. Sansitra fir-Rumanija u l-Irlanda s-sena l-oħra ġie reġistrat tnaqqis fl-iljieli li qattaw it-turisti. Sa dan it-tant minn statistika oħra tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li fl-ewwel 11-il xahar tal-2025 in-nefqa mit-turisti f'pajjiżna laħqet kważi 3.8 biljun euro li wkoll ifisser żieda ta' 9 biljun euro aktar meta mqabbel mal-2024 kollha kemmi. Jirriżulta li l-infiq mit-turisti ras ar-ras fl-11-il xahar tas-sena l-oħra kien ta' 985 euro. Mill-istess ċifri joħroġ ukoll kif l-istess perjodu ta' Jannar-Novembru li għadda ġew kważi 3.8 miljun turist, 12% iżjed imqabbel ma' sena qabel.